Jekk int Malta, mela Malta trid tisma' lilek. Lil kull familja li qed tistinka, lil kull ħaddiem li kmieni, lil kull om u missier li jridu aħjar għal uliedhom, lil kull pensjonant li bena dan il-pajjiż, lil kull żagħżugħ li għadu jemmen fil-futur, lil kull negozjant li jinvesti u joħloq ix-xogħol, lil kull Malti u Għawċi li jrid pajjiż aħjar. Din hija l-kampanja tagħkom. Aħna miegħek. Aħna miegħek għal Malta. Aħna miegħek għal Għawdex. Aħna miegħek għal ekonomija b'saħħitha u ħajja aħjar. Aħna miegħek għal futur li jagħti serħan il-moħħ u flimkien ejja nagħtu lil pajjiżna nifs ġdid. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt li kienet jindirizza lin-nazzjon wara l-2 fil-għaxija. Roberta Bela ħabbar elezzjoni ġenerali bikrija li se ssir fit-30 ta' Mejju li ġej. Elix Borg saħaq li l-Partit Nazzjonalista jinsab lest għal din il-kampanja elettorali u qal li din elezzjoni mhix dwar kemm hemm billboards fit-toroq, iżda elezzjoni fl-interess tal-poplu Malti u Għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ekonomija qed tikber iżda dan mhuwiex jinħass mill-familji Maltin u Għawċin. Il-mistoqsija vera hija dan it-tkabbir qed jinħass biżżejjed u sew fil-ħajja tan-nies, qed jinħass fil-but tal-ħaddiem, qed jinħass fil-ħajja tal-familji, qed jinħass fiż-żagħżugħ li jrid jixtri l-ewwel dar tiegħu, qed jinħass fil-ħin li n-nies qed jitilfu fit-traffiku, qed jinħass fil-kwalità tal-ambjent, qed jinħass fil-paċi tal-komunitajiet tagħna, qed jinħass fis-serħan il-moħħ għax ekonomija b'saħħitha għandha tkun mezz biex in-nies jgħixu aħjar, mhux skuża biex il-pajjiż jibqa' taħt aktar pressjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din l-elezzjoni bikrija toffri mument ta' għażla nazzjonali fejn il-poplu jista' jagħżel kapitlu ġdid għal pajjiżna. Kapitlu fejn inżommu dak li hu tajjeb imma nbidlu dak li mhux qed jaħdem. Kapitlu fejn nipproteġu ekonomija b'saħħitha imma nagħmluha taħdem aħjar għan-nies. Kapitlu fejn il-gvern ma jkunx biss magna ta' komunikazzjoni, imma magna ta' twettiq. Din hija l-politika li rrid immexxi. Politika li tisma' imma mhux biss tisma'. Politika li tifhem imma mhux biss tifhem. Politika li fuq kollox twettaq għax li tkun fil-gvern u tisma' huwa l-inqas li tista' tagħmel. Malta għandha bżonn gvern li jgħix man-nies, jagħti widen, jifhem u fuq kollox iwettaq. Giulia Falzon, għal Net News.